tal-kelma tiegħek, kellimni bl-Ispirtu Santu, inti l-mulej tiegħi, inti s-sit tiegħi, u għamel li verament f'qalbi tkun int il-maħbub tiegħi. Għallimni nħobbok bħalma tħobbni int. Għallimni nħobb dak li tħobb int. U għallimni nobot dak li tħobbot int, mulej. Grazzi ta' tjubija u tal-ħnina u tal-imħabba kbira infinita tiegħek lejja. Illum les nirċivi u dak li nirċivi bġuħ u għaċ irċivi int u nur, mulej. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħanaqraw malajr l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. Inħeġġiġkom eżaħwa biex timmemorizzaw din l-iskrittura u dawn l-iskritturi speċjalment mill-ewwel Ġwanni li ħan nitkellem fuqhom li tiġa inni nitkellem fuqhom mill-ewwel ta' din is-sena qed nitkellmu l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17. It-tieni parti tal-iskrittura tgħid għax saħansitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu, kulħadd jgħid warajja saħansitra f'din id-dinja jiena sirt bħalu. Kif huwa Ġesu bħalissa, hekk jien ukoll fuq din l-art. Kif inhu Ġesu fis-sema, hekk jien ukoll fuq l-art. Kulħadd jgħidha. Kif inhu bħalissa Ġesu fis-sema, hekk jien bħalissa fuq l-art. Irrid inżommu f'moħħkom li Ġesu qiegħed fil-glorja, qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tal-missier u qiegħed fil-pożizzjoni assoluta ta' awtorità, ta' qawwa, ta' ħakma u ma jonqsu xejn. Għamel kollox komplut, wetta il-profeziji li kellu jwetta u llum Ġesu jinsab fil-post fejn it is done. U fejn qiegħed Ġesu jien qiegħed bħalu fuq din l-art. U jippreżentak fis-sema, int tippreżenta lilu fuq l-art. Kulħadd jgħidha, Ġesu jirrepreżentani fis-sema. Jien nippreżenta lilu fuq l-art. Ġesu qed jitkellem fuqi mal-missier u jiena nitkellem mad-dinja fuqu. Amen, dik għal-Bibja. Amen. Issa l-ewwel Ġwanni 2. Grazzi mulej. Għaw spiritu vera sabiħ. Ma nafx jekk għandu xaqsam mal-erba li għaddew, forsi l-mulej tagħna ħasla kollha kemm aħna u xi wħud minna ġabuna qalet iduni naqra aktar in-line, ma tgħin ħafna. Ovvjament għax inti ma jinsax kollok qed nikket il-missier u l-Ispirtu tal-Alla jaħdem kif jixtieq. Jalla nkomplu nikbru u nimmateraw u rridu nibqgħu nikbru sa dakinhar li xaħat lejlek xaħat li inti tkun ilek taf ħanejda di bl-ispirtu jalla tant tikber int li dakinhar li din intaqa' ma' xaħat li ilu jafek u jgħidlek mhux qed narfek ta'. Imma tixabbaħ qed tfakkarni Ġesu. Amen? Jalla, dak. Meta tintaqa' ma' xi ħadd jgħidlek u taf li jkun ilu jafek jew ilha tafek u jħarsu lek jgħidlek ma nistax narfek ta'. Alleluja. Gloria mele. L-ewwel Ġwanni 2 vers 6. Min jgħid li qiegħed jammar fih jeħtieġ li jgħix kifex hu stess. Morru fil-ktib tal-Lut kapitlu 2. Ġesu huwa 100% Alla u huwa 100% bniedem. Lut kapitlu 2. Vers 14. Billi l-uliet għandhom l-istess dem u ġisem,
Ġesu wkoll kulħadd jgħid jiena wlied Alla. Ġesu ħal ġisem bħal mandijin. Billi l-uliet għandhom l-istess demm u ġisem, Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom. Wow! I can preach a whole conference on that alone. Mela issa mhux tal-li aħna sirna bħalu fuq din id-dinja. Qabel kienu li sar bħalna. L-ewwel u sar bħalna. U mbagħad aħna sirna bħalu. Gloria għal Ġesu. Ħankomplu. Biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dik li kellu l-mewt fidejh, jiġifieri x-xitan. U jeħles il dawk kollha li minħabba fil-biża tal-mewt kienu mjasrin għal omorhom kollu. Għax ta' bil-ħaq mhux lill-anġli jrid jgħin imma lill-ulied Abram. Kont għamilt messaġġ u morru simgħuh, aħna maħniex ulied Mosè. Mhumiex ulied Elija. Aħna mhumiex ulied Ġakob. Aħna ulied Abram u r-raġuni għaliex Abram għoġob il-Alla minħabba il-fidi. Kbir kemmu kbir Mosè u għet mill-patriarki prinċipali u li permezz tiegħu Alla kellem lill-Lut u tom il-liġi u mhux waħda ta' tom 614 waħda, imma aħna ma nisejħux ulidu, aħna nisejħu ulied Abram, għalhekk illum aħna għalhekk il-Bibja tgħidlek Abram ra dak il-jum. Jiġifieri qabeż Mosè, qabeż il-profeti u ra dak il-jum fi Kristu. Parentesi, tisgħu tmorru taraw dak il-messaġġ fuq il-YouTube. Halleluja, imma anyway. Ħankomplu. Għax ta' bil-ħaq mhux lill-anġli jrid jgħin, imma l-ulied Abram. Għalhekk kellu jkun jiġbaħ lil ħutu f'kollox. Biex ikun il-qassis il-kbir, ħanin u fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla. U biex ipatti għad-nubiet il-poplu. Għax billi u stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrid. Aħna żgur m'għandniex fidi jew twemmin li bħal reliġjonijiet oħrajn għalkemm aħna ma ngħidux li hija reliġjon u hekk mhijiex reliġjon hija fidi u hija relazzjoni. Imma Alla tagħna sar bħalna ma qatt ma sew ngħidulhom inti ma tifhimniex. Mela l-ebda reliġjon fid-dinja ma Alla tagħhom sar bħalhom u l-ebda reliġjon fid-dinja ma Alla għamilhom bħalu. Amen. Morru fi ktib ta' Filippini issa. Filippin, kapitlu 2. Grazzi Spiritu Qaddis. Halleluja. Philippines 2, verse 6. U li għat li kellu in-natura ta' Alla ma għax fit-tixtiegħu li huwa daqs Alla, ġifieri ma waqafx ikun Alla meta Ġesu kien fuq id-dinja. Iżda xejjen jew ġab fix-xejn lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-sir. Il-Bibja tgħidlek aħna konna l-sira kollha kemm aħna. Sar jixbaħ lil bnedmin u der minn barra bħali. Bħalek. Bħala bniedem. Fl-ewwel Timotju 3, skrittura powerful ħafna, hija pedament tal-fidi kristjana, l-ewwel Timotju 3:16 tgħidlek hekk. Bla ebda dubju, kbir u l-misteru tal-fidi tagħna. U der fil-ġisem. Jew nkella Alla der fil-ġisem. Kien ġi glorifikat fl-Ispiritu, der lill-anġeli, ix-xandar fost il-pagani, emnuħ fid-dinja u ttieħed fil-glorja.
Għaliex sajtom dawn l-iskritturi biex norikom li Ġesu fuq id-dinja ma operax bħala Alla, imma opera bħala bniedem. Qed tifhimni sewwa aħwa? Xi kultant nintaqa' ma' Kristjani jaħsbu li m'għandhomx problema li Ġesu jista' kollox, imma Ġesu ma kienx jista' kollox għax kien Alla, għax il-Bibja tgħidlek li hu xejn lilu nnifsu. Ġab lilu nnifsu fi xejn minn dak l-attribwiti ta' Alla, divini. Xorta baqa' divin u qatt ma dineb, għalkemm kellu l-opportunità li jdneb u seta' jgħid iva għadnu poliku kienna jiena u inti kieku żgur aħna we are on fire. Ma mhux tal-Ispirtu Sant ikun. Sewwa, imma Ġesu opera 100% bħala ibn, tinejlek għaliex? U bħala bniedem, tinejlek għaliex? Għax kontinwament waħda mill-prinċipji, waħda mill-prinċipji waqbtuħ sewda, ma sax niftaħ fuq illum, imma importantissimu biex ma tisbaljawx fil-dottrina tagħkom ukoll. Waħda mir-raġunijiet għax il-Bibja tgħidlek il-liġi kienet l-għadu tiegħek. Għax il-liġi kontinwament kienet tobbligak li inti tiżomm ħafna regoli u l-Bibja tgħidlek li ħadd qatt ma żammhom. Allura Ġesu ma setax jiġġustifikana qudiem Alla billi jżommhom bħala Alla, kellu jżommhom bħala bniedem. Għalhekk illum min huwa fil-fidi ma jżommx il-liġi, ma jżomm il-Ġesu. L-eżamm il-liġi. Qed tifhmu jekk inti tkollok dejn u jħallasulek missierek, ma tmux toqgħod terġa' tħallas id-dejn, iżomm il-missierek, dak li ħallaslek missierek iżommu int. Ħimej? Sa Bibja tgħidlek aħna kellna dejn, kien hemm enmity għadu kontra tagħna. U Ġesu ħalsu. Amen. Sekk inti m'għandekx il-Ġesu titħallsu kollu inti u ħatibqa' tilaq l-infern, iqta' l-infern sal-eternità. Ġifieri l-lejla ddeċiedi sewwa li titfa' l-kont fuq Kristu. Anyway. Halleluja. Issa, Ġesu rebaħ fuq ir-realm ta' dlamiet billi opera bil-fidi. Eża saħwa, jekk jiena u inti verament nissejħu li Alla, jiena u inti ma nistawx ma noperawx bil-fidi. Issa l-Bibja tgħidlek fi ktib ta' Galatin kapitlu 3 vers 12, tgħidlek li il-fidi mhijiex skont il-liġi. Min kien jimxi bil-liġi ma kienx jimxi bil-fidi, għax il-fidi deret meta deret il-grazzja. Qed tifhem il-bniedem li prova jżomm il-liġi, number one ma jistax iżomma, huwa parti li huwa insult quddiem Alla, imma il-fidi mhijiex skont il-liġi, il-fidi skont il-grazzja. U minnu l-grazzja? Għamilna rox ma tatalin fuq il-grazzja. Minnu Ġesu, minnu l-grazzja. Ġesu huwa l-grazzja, meta der Ġesu deret il-grazzja. Halleluja. Gloria al-mulej. U ċabċipa l-mulej, għati jil. Mux waħda ta' ma għal-menu. Halleluja. Issa, meta Ġesu eleb id-dlamiet billi opera bil-fidi ta' Alla. U kien il-xut vera, fil-Bibja tgħidlek fl-Apokalissi, tgħidlek li huwa kien il-xut tal-patt bejn Alla u l-bniedem, għax u kunu l-unika wieħed li seta' jlaqqa lill-Alla u l-bniedem. Ġesu biss seta' jlaqqa lill-bniedem għax kien kompletament Alla u kien kompletament bniedem. U biss seta il-laqqan lill-Alla mal-bniedem u lill-bniedem mal-Alla. Ta' għalhekk il-Bibja tgħidlek li l-unika medjatur. Alleluja. Issa, la jiena u inti nissejħu biex inkunu bħalu fuq din id-dinja, mela Ġesu opera bil-fidi jew le. Ġesu opera bil-fidi, aħwa, jekk inti tittoġob bil-Alla u jekk inti tittopera bħal Ġesu, tittopera bil-fidi. Il-fidi mhijiex naturali. Il-fidi minna nfusa tiġġajja xi ħaġa sopranaturali. Amen. Kif opera Ġesu? Number one, Ġesu naraw, per eżempju, morru fi Ġwanni 15, bil-fidi ma nistax toġa bil-Alla mingħajr fidi. Kemm hawn minnkom għandkom xi dubju li Ġesu qatt toġa bil-Alla jew le? Għaw xi ħadd għandkom dubju jekk Ġesu qatt toġbu l-Alla? Sal-Bibja tgħidlek ma tistax toġa bil-Alla mingħajr fidi. Oġbu Ġesu lill-Alla. Mela bil-fors opera bil-fidi. Bil-fors. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Opera bil-fidi. Apparti li Bibja tgħidlek li Ġesu opera bil-fidi. U apparti li tgħidlek li aħna għandna l-fidi ta' Ġesu Kristu. Issa narawhom ukoll. Imma rrid irridkom illum taqbdu bl-Ispirtu kif inti tista' topera bħal Ġesu fuq din l-art. Aħwa, inti mhux biss imsejjaħ biex tkun raġel tajjeb jew mara tajba, inti msejħa biex tkun Ġesu ieħor fuq din l-art. Issa meta din ħobnejda, meta raw il-Ġesu, raw il-Alla, meta raw lilek suppost raw il-Ġesu. Għalhekk qedtilkom jalla jasal iż-żmien fejn xi ħadd iħares lejk li jkun ilek tafu jgħidlek ma nistax narfek. Għaliex, għax tant issir tixbaħ lilu. Amen. Infatti, l-Iskrittura tgħidlek f'mumentu minnhom meta Stifnu kien qed jiġi mħaġġar, il-Bibja tgħidlek il-countenance tiegħu inbidlet. U der qisu ħasbuh qisu anġlu. Naf li forsi l-mama qartlek l-anġlu tiegħi imma mhux dak il-mo. Ġwanni 15. Infatti anka l-kelma trasformazzjoni, li l-Bibja tgħidlek aħna qed niġu trasformati fil-ġbija tiegħu, taf x'il l-kelma hija l-kelma metamorfo. Li tfisser li inti tiġi kompletament mibdul. Aħwa dawn mhumiex biss frażijiet sbieħ ta' dawn huma r-realtajiet tas-sema li Alla jrid isiru jridhom iseħħu fuq l-art. Amen. Issa. Qedtilkom Ġwanni kapitlu 15. Vers 15. Ma nsejħilkomx aktar għaddejja għax il-għaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Għax il-għaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Seħħtilkom bih għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għedtulkom mela Ġesu x'kien jgħid. Ġesu x'kien jgħid. Kliemu x'ikun. Dak li sema l-missier jgħid. Ġesu dejjem tkellem kif jitkellem? Missieru. Jiena u inti irridu nitkellmu kif jitkellem Ġesu. Kliemna, isimgħu niżew waħwa, għax ġejja challenge, ġejja irfisa ta' kallijiet. Min filgħodu sa filgħaxija, kliemna jrid ikun daqshekk kif Ġesu qed jitkellem. Ftakar meta kliem ikun daqs li qed nistema daqs li jisni Ġesu, ftakar li l-kelma Alla huwa marbut b'obbligu li dak li jgħid mhux b'obbligu biss għalkemm veru hekk, imma Alla jwettaq dak li Alla jgħid. Alla m'għandu l-ebda obbligu jwettaq dak li tgħid inti. Alla mhux fl-obbligu jgħid jwettaq jiffulfilja. X'taħseb int? Alla mhux f'obbligu iwettaq il-feelings tiegħek. Alla mhux fl-obbligu iwettaq u għajmax ma nistax jitkellem. Tista' timmaġina Ġesu jitkellem hekk. Immaġina Ġesu ħjara disċipli bħalissa ħan nisfog naqa. Ġesu kellu ġisem ta' bniedem. Der minn barra bħala bniedem, ma waqaf jitkellem qatt bħala Alla. Qatt ma tkellem bħal bniedem. Opera bil-fidi ta' Alla u tkellem bil-kelma ta' Alla. Issa jekk inti trid tara f'ħajtek ir-riżultati li Alla jara u li Kristu jara, titkellem bħalhom. Mhux pappagallizmu. Titkellem bħalhom għax inti moħħok ħsibitek huma biss fil-kelma tal-Alla. Fuqhom tarbel, fuqhom timmedita lejl u nar. U kull ma tagħmel iseħħ jgħid il-mulej fis-Salmi 1. Mbirek il-mulej li jemmedita fil-kelma tal-mulej fil-ħodu u fil-għaxija, bil-lejl u bil-nar, minn fil-ħodu sa' fil-għaxija. X'ġifieri timmedita? Tpoġġi bil-qiegħda, titfaseq fuq siq u toqgħod tgħid
Il-kelma timmedita tfisser taħseb u tgħid. Taħseb u tgħid. Kemm il-kelma tgħid kuljum int li Alla u l-Kristu żgur ma tistax timmaġinahom jgħidu. Tiġix tgħid li għax niżżewweġ, anke Kristu kien miżżewweġ, inti l-arusa tiegħu. U nista' ngħidlek li kemm il-darba kellek l-opportunità li tellaħħomlu. Imma fani naf il-klim tiegħu ma tbiddilx. Il-kelma ta' Kristu qatt ma biddilha. Għax Ġesu kien jitkellem biss dak li jisma' l-missier jgħid. Li kieku l-anġli kellu jagħmlulna play hawnhekk. Il-klim tagħna li aħna joħroġ minn fomna kuljum. Meta nisimgħuh ifakkarna f'Ġesu. Ħanikom xi ħaġa mela xi 3 ġimgħat ilu intqajt ma' xi aħwa u ma' xi pastors u jiena gburi fil-mulej li jiena predikatur tal-kelma tal-fidi. Imma wieħed partikolari li ħafna drabi maqder il-kelma tal-fidi ma qed ngħidlu xejn. Il-mulej birku. Mhux wieħed jidlef jemmelu. Imma serjek kara għax jien qed nixjieħ u issa m'għadniex l-istess għax il-mart issa jaħkimni. Qed bħal Ġesu qed jitkellem da żgħat. Jiena taf x'għamil tagħmel dik kalam. Don't touch that. Don't touch that. Da suppost jaf li suppost jimita l-Ġesu. Ġarba sema l-Ġesu jitkellem bħalu. Għax iskrittura tgħidlek bħalma hu bħalissa fis-sema. Hekk aħna u din id-dinja. Eżis aħwa, mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Issa, laqqa tgħidilkom rigward, nispera li ħadd minnkom ma jidaj. Ma nistax nimmaġġana Ġesu jagħmlu da. Nispera minnkom ma titkellmux kliem, pastas, oxxen. Taf li ċertu Kristjani jbidlu d-diska meta jintaqa' ma' ċertu nies. Le. Jekk jridu jitulgħu huma għal-level tiegħi mhux jiena niżel għal-level tagħhom. U meta ngħidlek mhux jiġifieri bi kburija, le nkun umli, nimxi fi mħabbor raj, imma mhux nibda jitkellem bħalhom il-kliem tad-dinja. Għaliex qed nitkellem hekk? Għax il-fidi fl-Iskrittura mill-inqas tidher f'4 postijiet. Ħa ngħidilkom. Number 1 malajr. Il-fidi hija fil-kelma tal-Alla. Romani kapitlu 10 vers 17. Il-fidi tiġi permezz ta' smieħ u smieħ tal-kelma tal-Alla. Romani kapitlu 10 vers 8. Għax aħna nxandu il-kelma tal-fidi. Sewwa, mela il-fidi, number 1, taf li meta il-kelma qed tiġi rilisjata il-fidi ħad tkun preżenti. Mela naf li jekk inti għandek qalbek mimlija bil-kelma tal-Alla, fidi ħad toħroġ minn fommok. Għax il-kelma hija l-kelma tal-fidi. Mem l-ebda kelma tad-dubju jew kelma tal-biża'. 1. Mela l-kelma inti tiġi mimli bil-kelma tal-Alla. Ġesu kien mimli bil-kelma tal-Alla, apparti li Ġesu kien il-kelma tal-Alla. Mela Ġesu għad żgur ma seta' jgħid xi ħaġa oltre differenti mill-kelma tal-Alla u kien il-kelma tal-Alla. Imma jiena inti wkoll. L-Iskrittura tgħidlek fil-ktieb ta' Ġwanni 1 vers 13, Efesin kapitlu 5 vers 23-24, Ġarbu kapitlu 1 vers minn 12 sa 15, tgħidlek li aħna konna mwilda mill-kelma ta' Alla. Tafu li kontum nisla mill-kelma ta' Alla l-Bibja tgħidlek intom? L-ewwel Pietru 2 kapitlu 1 minn vers 23. Tgħidilkom intom ma ġejtux mifdija bil-ħaġar prezzjuż, imma ġejtu mifdija bil-dem ta' Kristu u bil-kelma ta' Alla.
Ktib ta' Titu, kapitlu 3, vers 5, 4 u 5. Tgħidilkom aħna mġejna mwilda mill-ġdid permezz tal-Ispirtu u permezz tal-kelma ta' Alla. Mela jinaw inti, meta twilidna mill-ġdid, aħna twilidna bħal Kristu. Bil-kelma ta' Alla, il-natura tagħna hija l-kelma ta' Alla. Mhux in-natura ta' mamma tad-dinja u tad-didi, qed titkellem in-natura ġdida li issa aħna rċevejna fi Kristu. Aħna issa mimlija bil-kelma ta' Alla, għalhekk inti meta taqra l-Bibja suppost l-Ispirtu tiegħek jaqbes. Meta inti tiġi l-fellowship tisma' l-kelma ta' Alla suppost l-Ispirtu tiegħek qed jaqbes. Għax qed tisma' qed nagħtik qed intik minn dak li inti diġà magħmul minnu. U għalhekk jiena meta nisma' xi wieħed u anke jiddispeċini ngħid xi kultant imsieken pastors jew mexxejja jitkellmu bħal dinja nagħmel hekk l-Ispirtu tiegħi jagħmel hekk. U dak ir-raġel jew dik il-mara għadhom laqqas jafu kemm huma karnali daqs kwalinkwa karnal ieħor. Forsi wieħed għandu problema ta' sigaret jew droga jew sess jew pornografija. Għandu problema li jitkellem bħad dinja. Karnalità xorta jissejjaħ. Il-Kristjan jitkellem bħal Alla. Jaġixxi bħal Alla. Jinstema jisu Alla qed jitkellem. Għaliex? Għax int mimwieled minnu. Meta t-tifel tiegħi jitkellem, fakkarni fija. Illum Ġesaja Mikajas għal xi ħaġa li jiena til-Ġesaja ftit qabel. Irrepeta klimi. Għalli daddy, għalli, you say that. Issa, aħna qulit Alla. Meta aħna nitkellmu id-dinja li meħt tisma'. Għalhekk bħalma darba qal Termajs. U bajt nikkodaw għad ma ninsija. Ma darba ma ta' intervistaw hawnhekk kellna xi ġurnalisti ġew jintervistawna għax tant aħna popolari u tant aħna importanti f'dan il-pajjiż, bil-forsi kollhom jiġu jintervistawna. Halleluja. U saqsewh minn soqsija fuq xi kwestjoni li hija tas-soltu jagħmluna free advertisement, praise the Lord. Allom għalulu x'taħseb, allom ma nistax ngħidilkom x'naħseb, għalilkom għax allom Alla ma tagħnix il-libertà biex nipritkaw x'naħseb. Imma m'għandi l-ebda freedom libertà li nista' ngħidilkom x'naħseb jien. Ħanilkom xtejt Alla. U hekki, jiena u inti ma nistgħux ngħidu lid-dinja x'naħseb jien. Issa min ħajrċivija u min ħajreġitta. U la ħajkun l-ewwel u laqqas l-aħħar. Amen? Hallelujah. Praise God. Stop trying to make turkeys fly. Make turkeys fry. It's true. Amen. Hallelujah. Għandi bżon għandi għabtidna għadandijam bħalissa. Id-dundjani għawdu. It-tġiġ għawdu, l-ħud għawdu, kam il-libissaw ma. Law nemma li kolla għawdu. Hallelujah. Mela. It-tieni punt. L-Iskrittura tgħidlek Romani kapitlu 8 vers 10. Il-fidi hija f'qalbek. Għalhekk Ġesu tgħidlek dak li inti temmen f'qalbek. Jiġifieri xi kultant jista' jkollok struggle hawnhekk x'taħseb għax moħħok għadu tad-dinja trid tiġi rinnovat. Imma la qalbek inti mwiled miġdid, qalbek jaħseb bħal Alla, qalbek titkellem bħal Alla, qalbek taqbel ma' xejn Alla. Allura eżis aħwa, għamla qalbek bil-kelma ta' Alla. Għax inti tista' tkun qed tagħmel parroting biss ukoll. Apolja tan, sa ċertu punt nippreferi parroting tal-kelma ta' Alla milli parroting tal-klim fil-vojt. Sewwa għalmenu jekk ħadd tipparrotti għalmenu għamela parrot the word. Sawa imma jekk tara il-kelma tal-Alla vera jkollha suċċess f'ħajtek, tkun f'qalbek. Amen, tkun f'qalbek. Għalhekk il-Bibja tgħidlek intom dak li temnu mhux għalhekk Ġesu jgħidlek dak kollu li temmen f'qalbek u tiddikjarah minn fomok iseħħ. Ma għalhekk tiddikjarah biss, idea tittemnu f'qalbek. Mela l-ewwel il-kelma tal-Alla tkun f'qalbek, għalhekk timmedita, għalhekk tiddikjara, għalhekk kull jum irid ikollok shower tal-kelma tal-Alla. Kull jum. Inti u miexi x'imkien jekk ikollok tentazzjoni jaqbad il-kelma tal-Alla li hija xabra tal-Ispirtu, u xabra tal-Ispirtu ma żommax f'idejk, iżomma f'ħalqek. Għalhekk Ġesu jgħidlek meta ġej fis-sema ħajkollu xabla ħirġa minn fommu. Hija l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla bil-kelma tal-Alla. Amen. Mela l-kelma tal-Alla tkun f'qalbek. Tlieta.
il-kelma tal-Alla tkun f'ammok. Halleluja. Ħanorikom malar, diġ, u minnkom tiġa tafu għammal minn ma jafiex, morru Rumani 10, malaj. Għaxed nuża ħafna bħalissa. Rumani 10. Thank you, Lord. Vers 9. Għax jekk inti tistqarb f'ommok Ġesu l-mulej u temmem qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti, is-salva. Mela jekk inti tisqarb f'ommok li Ġesu Kristu huwa li jfejqek u b'qalbek temmen li Ġesu Kristu huwa dak li jfejqek, inti tfiq. Jekk inti tiddikjara f'ommok li inti li Ġesu Kristu ibirkek u inti tiddikjara f'ommok li Ġesu Kristu birkek, mela inti tkun birek. Jekk inti temmen f'qalbek li Ġesu Kristu ħelsek u tiddikjara minn f'ommok li Ġesu Kristu ħelsek, inti tkun meħlus. Amen. Għax il-prinċipju tas-saltna hija l-kelma f'qalbek u l-kelma f'ommok. Amen. It-tielet fuq mela, battu għadi, ħalli naraw kif opera Ġesu. U t-raba punt huwa li taġġixxi skont ma temmen. Ħanilkom aħħom, meta jkun hemm il-kelma tara rilisjata fuq il-palk, mhux għax huwa palk, u fil-post, dan huwa post qaddis. Il-post number 1 intom kollha qaddisin fi Kristu. River of Love kollu huwa post qaddis, imma mbagħad hawnhekk huwa l-post l-aktar qaddis għax minn hemmhekk qed tiġi rilisjata l-kelma qaddisa tal-Alla. Bħalissa Alla titkellem. Alla qiegħed hawn. Alla qiegħed hawn. Sewa, meta l-kelma qed tiġi rilisjata, Alla qiegħed jitkellem. Issa isma'u għadi. Meta l-kelma qed tiġi rilisjata, taħt l-anointing id-dilka tal-Ispiritu Santu, u l-kelma qed tiġi ddikjarata, int aqbada. Wait, this is mine, din hija tiegħi. Għax meta jkun hemm il-kelma tal-Alla taħt l-anointing, għax inti jista' jkollok pappagalli il-kelma tal-Alla, imma meta inti għandek il-kelma tal-Alla qed tiġi rilisjata taħt id-dilka tal-Ispiritu Santu, il-moment li inti ġonġi magħha l-fidi, bang, tara l-miraklu fil-ħajja tiegħek. Għalhekk inti ħafna nies meta jiena ngħidik bħalissa jiena qed nxandar il-kelma, meta ħareġ Freddy, meta ħareġ Mr. Zara u oħra hawnhekk, Christian dawk ħarġu għal kelma. Ħanida bl-Ingliż aħjar. Right now I'm preaching the word. What they came out for earlier is for a word. Tifhem? Issa, when there is a word from God, fresh, released, you grab it, bada. Għax fija jkollha l-fejqan, fija hija r-riżultat tiegħek. Fija hija x-xedak li inti titlob l-Alla għalih. Għax inti ma hawnhekk hawnhekk li hawn Kristjan għandu bżonn fejqan fil-kosteli. That was a word. But when I speak the word of God, what came out of God's mouth is being released through my mouth. U meta nitkellem taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu, hija il-kelma qaddisa tal-Alla li hija tipproduċi s-sopranatural fil-ħajja tiegħek. Amen, aħwa? Halleluja. Italmu irċivu. Jekk inti ħatimxi bħal Ġesu, inti tittoqgħod attent. Xtajt? Tittoqgħod attent, ħanilkom aħwa. Ħafna Kristjani jiġu l-fellowship, morru knisja, morru l-komunità, jisimgħu messaġġ, jisiru eċitati, jibdew jiddikjaraw il-kelma tal-Alla sakemm imorru d-dar ikollhom xi argument mal-mara jew mar-raġel. U jitilfu kollox. Ħanilkom aħwa, ix-xitan jiġi d-dar. I'm telling you. U ħajjiġi iktar id-dar, għax hawnhekk l-attenzjoni tiegħek bħassa tkun fuq il-kelma biex jirċivi għandu l-mulej. U hemmhekk ikolkom intom bejnietkom, jew fuq ix-xogħol, jew mal-boss, jew mal-kuġina, jew ma ta' faċċata, jew ma ta' ġembi, u tibda taqa' għal ġisem. Ġisem li ġifieri l-għadu iġelek titkellem bħalu. Aħwa. Hemm żewġ allat, hemm l-Alla tad-dinja u hemm l-Alla tal-kreatur tal-univers. Issa jew ħad titkellem bħal Alla tad-dinja u jekk tagħmel hekk, jiġifieri tajtu fuq platt il-ħakma tiegħek biex jaħkmek, jiddomina. Issa jew nkella ħad titkellem bħal Alla.
Ma tgħidli allura ma nistax nitkellem ma jkolli jiena jkolli bdiet titkellem, ikolli bdiet noqgħod nirrelease, jkompli jiena jkolli bdiet nisvoga. Tiżvogax. Kristu kien jiżvoga għax int bħalu fuq id-dinja. Jekk tiżvoga mur xawer kiesaħ. Jien naf mur kull, jien naf xi banana split. Jekk tiżvoga mur kull dullija. M'hemm bżonn tiżvoga billi tispiċċa lilek innifsek twaqqak fid-dnub fil-level tad-demonju. Jew it-tfal jitellawhomlok għax passer it-tfal tiegħi x'huma mqarbin u jtellawhomli u jġaluni. U mbagħad taf x'għamillek l-għadu? Mela inti tiġi hawn. Tisma' l-kelma tal-mulej titla' fuq spiritwalment. Tmur id-dawra ta' kollox u tieħu tażbita. Ftakar, lil min inti ġbaħ. Jiena u int ma niskużi qalbi tiegħi. La għamilha Ġesu, tista' tagħmilha int. Eklek Ġesu għamilha di bħala bniedem li mexa bil-fidi. Amen? Għax jipprovokani. Jifmek Ġesu kien ipprovokat il-ħin kollu. Għax pastor it-tellaħom li inti ma tafx il-min iżewwiġt jien. Ftakar li inti iżewwiġta. Għax, u tinejkom xi ħaġa ħwa, jekk intom tindunaw fid-dinja naturali u fid-dinja spiritwali kollox isir bil-kliem. Kollox isir bil-kliem. Business isir bil-kliem. Aħseb f'xi ħaġa li ma jsirx bil-kliem. Relazzjonijiet isir bil-kliem. Ġlied isir bil-kliem. Kollox isir bil-kliem. Allura għalhekk ġieli smajtu għall-frażi jekk ix-xitan jaħtaflek il-sinek, jaħtaflek ħajtek. Mura qra ġagbu tlieta sew, mhux ġagbu biss ta' għandek ruxmata pastijiet oħra fil-Bibja. By the way, niftakar xi ħaġa issa. Tafu li Alla lill-Iżraeli għallhom ma jistgħux jidħlu fil-arti mweda? La għax raw il-pornografija. La għax qatlu. La għax sarqu xi bank taf għaliex għallhom għax jiena smajtkom tgħidu bil-sinkom mhux ħadħlu ma lamentomx ħadidħlu. Anzi, għallhom smajtkom tgħidu li aħna ħamutu fid-deżert. Għallhom mela ħatmutu fid-deżert. Biex għal dawk li jaħsbu li qed jiċċajtaw joqogħdu jiżufjettaw b'nies bħali, go ahead, don't stop, qalbi tiegħi. Hallelujah, joqogħdu jgħidu għax daw you name it and you claim it. Mela you doubt it and you remain without it. Hallelujah. Oskur, I name it. I name it. And I claim it. After all, God did not need a book. I needed the book. Għalek, per eżempju, ħantikom testimonjanza. Għattiġettilkom, meta mor nitkellem ma' xi ħadd fuq rigward business u fuq artijiet, sewwa għall-komunità kien hemm min għataw li qalbi għax dak għax għandu rasu wibsa, u dak mhux ħajbiddel fehmtu, u dak kemm darba kellimni. Ħankellmu jiena, l-affarijiet jirranġaw kollox jitbiddel. Ħanejlek hija. X'ġara lilek ma jfissirx li ħajġrih lili, għax jiena u intom maħniex istess. Jiena medluk imbira kif favorit il-barkit tal-la jiġru warajja, halleluja, kull ma nagħmelu mit-idea fuq jiġini tajjeb. Fissem Ġesu Kristu. Ma jfissirx għax fallejt int ħanfalli jien. Jiena u int kategorija differenti. Jiena ntir malajk li int għadek mad-dondjani. Amen. Għax pastor taf kemm ippruvaw. Dak mhux bħali jiena speċjali. Min taħseb li mhux iġeklek bħalma hu jienu fuq id-dinja. Mela, speċjali jien, id-differenza bejni u bejn inti hija inti balalu għadek ma raftix.
Imma jena għaref u għarafta u niklejmja u nirnejxa. Sal-axħar qatra u ma jiddispjaċinix. Inti għadek tikol ma d-dundjani u jena nikol id-dundjani. Amen? Saffari tijak. Jekkux ħattir mal-ajkli, jew ħatim xi ma d-dundjani. Amen? I love what I say. Stop making turkeys try to fly. Amen? Kemmu mimli biħin nifsu da? Mimli balla. Hemm differenza. Fija nifsi naf li jina mina xejħ, miex ta' dinja. Imma hemm realtà oħra li jina mimli balla. Issa xidilla kinti jina ma saqsajtek xall-opinjoni. Dak hekk nemmen jien. Amen. Halleluja. Gloria lil Mulej. Mark 4 vers 24 hekk ġej Ġesu. Jgħidu għodu attenti x'tisimaw. Għodu attenti għax ixtatu widen. Jisiħan jilkom aħwa, il-bizza tiġi minn smieħ ħażin. Ġifiri smajt xi ħaġa ħażina u bezzatek, influenzatek. Amen. Il-konfużjoni tiġi għax smajt xi ħaġa li ġabitek konfuż. Il-frustrazzjoni ġiet għax inti smajt xi ħaġa li ġabitek frustrat. Id-dubju għax inti smajt xi ħaġa li ġabitek fid-dubju. Ir-rabja ġiet għax inti smajt xi ħaġa jew xi ħadd jgħid xi ħaġa lejlek irrabjata. Qed tinduna li inti kontinwament circumstances, ċirkustanzi li qed jiġu kontra tik minn kliem. Qed tinduna li ċirkustanzi ta' kliem kontinwament qed jiġġieldu għall-identità tiegħek verament fi Kristu fuq din id-dinja. Tagħtihomx il-kelma. Xi ħaġa li skrittura li verament toġobni immens, morru fit-tieni Kronika nħala dal-waqt. Praise and worship team, come please. Tieni Kronika 18. Għaliex qed ngħid dan il-kliem? Għax jekk jiena u inti ħanimxu bħal Kristu, jiena u inti rridu nitkellmu bħal Kristu. Amen? Imitaw li jgħid Pawlu bħalma jiena nimita lil Kristu. Amen? Fil-Korintin, għandek f'Efesin kapitlu 5 vers 1. Kemm hawn minnkom taħsbu li qed nassaġġerhom? Taf xejn Efesin kapitlu 5 vers 1 tgħidlu imitaw l-Alla. Taf li hekk tgħid eżattament. Be imitators of God. Taf x'in il-kelma differenti? Look like God. When they see you, they should see God. When they hear you, they should hear God. Aħwa, għodu attenti għax ħafna minnkom il-klim takkom ma la tfakru il-ġaħat ta' madwarkom fuq Alla. Laqqas insemaw bħal Alla u laqqas idru mux jtidru bħal Alla. Intom maħluqa fi xbija tal-Alla tkellmu bħalu, aġixxu bħalu, ħalli intom taraw ir-riżultati tal-Alla, is-sopranatural. Amen? Jekk jiena rid nimxi bil-fidi, jekk rid timxi bil-fidi, tħares lej l-ebda bniedem, tħares lej Kristu. Kif għamela Ġesu di? Kif kuku Ġesu kien miżewweġ lil mara li għandi? Jew kieku Ġesu kien miżewweġ ir-raġel li għandi? Jew il-problema kienx iżewweġ l-ebda raġel, Ġesu m'għandux problema ta' identità sesswali. Imma jien nagħmlu mod li kuku Ġesu kienet femminili. Kif ħajdilja ma di, jew ma da. Bħal Alla. Mal-ġenituri, mal-ħbib tax-xogħol. Jisi, aħwa, x'jiġri lilek int m'għandekx kontroll fuq, imma x'jiġri fik għandek il-kontroll fuq kollu. X'jiġri li ma nistax nikkontrolla n-nies, imma li nista' nikkontrollani. Għaliex jgħidulna l-Bibja għaliex il-Bibja tgħidlek li Alla tak id-don ta' self-control, rażan fuq innifsi. Amen? Halleluja. Ismawna, Tieni Kroniki 18, morru hemm għalaj. Tieni Kroniki 18, din hija waħda mill-iktar skritturi favoriti fil-Bibja tiegħi. Vers kapitlu 18,
vers 13. Daqs kemm huwa ħaj il-mulej, dak li jgħid Alla tiegħi biss ngħid. Issa da profeta. Iġveri aħna ma qallinx il-mulej, intom bħal profeta Mikajja, x'da Mikajja? Għalkom intom bħal Kristu. Daqs kemm hu ħaj il-mulej, dak li jgħid Alla tiegħi biss, dak jien ngħid, dak biss ngħid. Allura inti ma tistax titkellem fuq xi ħaġa oħra, jekk Alla ma nistax nimmaġina jgħid Alla ma ngħidix. M'għandix għalfejn noqgħod ngħidha. Ġesu jgerger? Le. Ġesu jitlalu? Le. Ġesu jkollu għabti jizvoga? Le. Allura inti tidinejx jisni robot. Irridak tgħix qisek Alla. Alla ma jibbatix minn daw il-ħmerijiet. Alla ma jibbatix daw il-frustrazzjonijiet. Ftakar messaġġ ieħor ma ħansemmilkom żgħira. Jiena wint mejtin fi Kristu ta'. Jiena wint mejjet għal Gordon, mejjet għal Marjella, mejjet għal Xeverel, mejjet għal Su. Allura issa l-ħajja li ridnejx, ħajja Kristu. Ija għamlu reali dit, għamlu just a nice preaching. Għajt jiena di ħanaqbad għallum u fissem Ġesu Kristu ħanejxa. Amen? Make it a point. Don't like, kam vera tinstemma sabiħa tamma sabiħa u possibli. Amen? Fissem Ġesu Kristu. Alleluja. Morru fit-tieni Korintin. U nitolbu. Għax jiena palma Kristu u fis-sema ek jien fuq din l-art. Mela rrid titkellem bħalu, irrid naġixxi bħalu. Sewwa naf li hemm il-proċess ta' maturità, imma kemm ħandum nuża skużi għax jinek. Għax jinek. U għax in-nanna kienet hekk. U għax it-siju wkoll għandu hekk. Qalbi, inti l-miet tajmita. Nifima li hemm proċess ta' maturità, ma minnkom il-kom snin twal fil-mulej ta' għadkom taġiċu bħal trabi bil-ħalib. Tieni Korintin. Ħanilkom għaliex aħwa din importanti, waħda mill-raġuni għaliex importanti. Għax Alla obbliga li l-nifsu, rabat li l-nifsu, wijat li l-nifsu, u għalina ma nistax nikdeb, la l-kelma tiegħi ħarġet, mela la ħarġet ħatiġi lura, twettaq dak li jiena batta biex għamel. Sekk inti toqgħod palla l-paroli tiegħek ma ħajġi xejn, anzi ħassir l-affarijiet għalik ħajsiru għal. Irrilisi għal-kelma qaddisa tal-Alla, għati l-anġli tiegħek xi ħaġa x'jagħmlu, għax l-anġlu kollha Alla jabathom biex iwettqu l-kelma tiegħu mhux taħsebin. Amen aħwa. Halleluja. Jekk ikollok biża, toxejtix nibża x'inha nibża ta' pasti. Kull ara, biża hija tentazzjoni. Bħalma mara tista' tkun tentazzjoni għal raġel, bħalma raġel jista' jkun tentazzjoni għal mara, bħalma sigaretti jista' jkun jew droga, hija tentazzjoni oħra. U kif teliba? Billi tgħidilha hija issa l-istaġun tiegħek. Le, fissem Ġesu Kristu, Alla ma tani spiritu ta' biża, imma spiritu ta' qawwa, ta' maħabba u disċiplina. Għax Alla li ħalisni mill-iskjavitu tal-biża, għax illum nissejjaħ iben Alla l-ħaj. Għax dak li għammar fija huwa ħafna ikbar minn dak li għammar fid-dinja. Jiena nammar fil-kien tal-oli, halleluja. U lebda mart, u lebda disgrazzja ma tersaq lejja fissem Ġesu Kristu. Halleluja, grazzi li l-Ġesu. X'qed ngħid jien? Meta jiena nirrilisja dak, hekk isir. Darba kont għamilkom messaġġ, kien jismu ddikjara dak li tittara. Però mhux ġasta tiddikjara għax tallimtu bħal pappagall, għax inti mimli bil-kelma qaddisa tal-Alla, u inti taf li qed timita li xi ħadd diġà għamilha bħalek. Ġesu huwa l-eżempju perfett. Ma nies għamilha u mhux kollha ħabbeh u mhux kollha ffansjawh. Ma xorta għeleb u qatt ma rilisja xejn ħlief xejn Alla. Amen.
It-tieni Korintin, kapitlu 4. Ikun infaħħar ismek Ġesu. Halleluja. Vers tieni Korintin skużi, 4:13. Halleluja. Imma billi aħna għanna l-istess spiritu ta' fidi li fuq u għemektu. Sena fsi, xie fisser aħna għanna l-istess spiritu? Xie spiritu? L-spiritu ta' min? Mela, la aħna għanna l-istess spiritu ta' Alla, la aħna għanna l-istess spiritu ta' Kristu, huwa mistenni minna li nemnu u hekk nitkellmu. Nemnu u hekk nitkellmu. Aħna wkoll emminna u għalhekk nitkellmu dak li għamilna. Amen. Meta inti il-Bibja tgħidlek inti għandek l-istess spiritu tal-Alla. Mhux spiritu żgħir, spiritu medium u spiritu kbir, għandek l-istess spiritu tal-Alla. L-istess Alla tal-univers li kreja l-pjaneti u l-galassi jammar fija. L-istess spiritu li għajjem il-Kristu Ġesu mill-imwiet jammar fija. L-istess Ġesu spiritu għaddis li fejja li fetaħ l-om lajnejn, fetaħ il-torox il-widnejn, għajjem il-mejtin mill-qabar għax mitu qabel zmimom, ħalluja, jammar fija. L-istess eżat ma nħoss lebda xejdula dik, falsa. Ma nħoss lebda inferiorità. Xej. Ħanejkom xi ħaġa ġud minnkom ma bleħassu diffiċli biex tiżmawha di, jew tiżmawha ma. Jien ma ħossniex inferiori minn ma Ġesu. Imma x'jiena miegħu ħaġa waħda, ta? Mhux għax bħala Gordon Ġamman xi doktor u abilitri, mhux dak l-inferiori. Jiena li jiena mwilet minn Alla bl-istess spiritu tal-Alla, bl-istess DNA tal-Alla, ma nħossniex inferiori ma Ġesu. Għaliex? Għax għamilni bħalu, tgħid il-Bibja. Some of you need to have a stretching class right now. Is-ser da ngħidilkom, mhux ju qali. Int bħalu. Mhux ju qala. Mela jew ġedilkom fil-bidu dan is-sena neħħi il-kapell, neħħi l-latu, ħalli nibdew naraw il-Bibja vera xtajt. As he is, so am I now? Oh, that's too much. Go and talk to God about it. It was his idea. Meta tinsiex l-iskrittura tgħidlek jiena fil-ġisem ovvjament, jien f'dan il-ġisem uman midneb. Imma fl-ispirtu qaddis bid-DNA tal-Alla fija. Okay, go and have religion instead. Is this too much? Anyone want more? Għaw xaħdiri diktar. Kristu lilek poġġik fl-istess livell tiegħu. U jekk inti tagħmel dak kollu li sejħlek biex tagħmel, Alla jirċievi glorja u ferħ. Ma jirċievi lebda glorja, Alla ma jirċievi lebda glorja meta inti taġġixxi għax jiena kull ma jiena naqatrab. Xi glorja ħajrċievi Alla minni? Amen wa. Hemm baxxoras. Aħna jiena u inti aħna msejħin biex nagħmlu l-opri tal-Alla, mhux l-opri tal-bniedem. L-opri tal-bniedem jagħmilhom Mozart u Pavarotti. Aħna u jiena u inti nagħmlu l-opri tal-Alla. Amen? Bil-kliem tagħna, bl-emil tagħna, bl-attitudni tagħna, u fejn għadni nikber aqbad lilek innifsek. Ippoppana għal-patata, għamel waħda fuq il-patata u għedlu, menem! Get on with the program! Amen? ċili firri get on with the program? Għallandu programma li ku programmak fi bnu. U dak li għadak minn tixtara, kompli d-dikjara.
Kompli emmen u d-dikjara, kompli emmen u d-dikjara, kompli emmen u d-dikjara. Imma affarijiet li inti ħatemminhom u tarahom immedjatament. Imma affarijiet li ħatemminhom u kompli d-dikjarahom u tarahom eventwalment. Xi wħud tarahom immedjatament, xi wħud tarahom eventwalment, imma ħatarahom. U l-ewwel tittarahom qabel ma tarahom. Dan huwa t-tieni messaġġ issa ġej, ħajrem da. L-ewwel trid tara biex tara għax il-fidi tara. Amen. Kemm minnkom tgħidli pastor dan il-messaġġ kelli bżonn nisimgħu. Halleluja, għalidi. Glorja lil Ġesu. Halleluja! Come on, kulħadd iqum bil-wifqa. Oli dek li l-mulej. Ej din il-kelma warajja id-dikjara minn fomok, poġġi jdek fuq qalbek. Dik il-qalb hija qalb Alla. Dik lit hija lit Alla. Dak il-vuċi huwa vuċi Alla. Halleluja, għax issa mhux iktar jien li ngħix, imma Kristu li jgħix permezz tiegħi. Halleluja. Glorja lilek Ġesu. Kulħadd jgħid warajja, Misra Qaddis. Nitolbok issa stess biex timlini bi-spiritu ta' revelazzjoni għarfin li ġejn mis-sema. Mulej f'dan il-ġisem jien għandi kull tip ta' limitu. Imma fl-ispirtu m'għandi l-ebda limitu. Għax inti għamiltni bħalek mulej. Għalek bħalma Kristu hu issa stess, ek jien ukoll fuq din l-art. Ġesu, ħajsir minni dak li trid int. ħajoħroġ minn fommi dak li tajt int. Mux tgħid id-dinja, mux jgħidu l-emozzjonijiet, imma xtejt int mulej. Għax intu għetni mulej li jiena mamul fi xbija tiegħek. Din hija l-verità assoluta tal-kelma qaddisa tiegħek. Għalhekk niddikjara li jiena mbirek u mhux misħut. Jiena ir-ras u mhux id-demb. Jien sejjer il-fuq u min isel l-isfel. Jiena immaturat, jiena ifformat fil-forma ta' Kristu Ġesu. Jiena għandi l-erf u l-ħsieb ta' Ġesu Kristu. Ġismi, dan it-tempju huwa tempju tal-Ispirtu tal-ħaj u akbaru dak li għammar fija minn dak li għammar fid-dinja. Grazzi mulej li DNA tiegħi hija DNA ta' Alla. Palma Alla u hekk jien għax jiena magħmul fi xbija tiegħu. Mulej Qaddis istreċjani, kabbarni, immaturani, kisser kull reliġjon minn fuqi mulej. Halleluja, ħajkun klimi mulej, il-klim tiegħek, ħajkun ħsibijieti, il-ħsibijiet tiegħek. ħajkun l-ġir tiegħi, l-ġir tiegħek, għassa kamadni fuq din id-dinja, irrid nirrifletti lilek hawnhekk mulej, għax inti qed tirrifletti lili ħdejn il-missier, inti titkellem fuqi ħdejn il-missier, u jiena jitkellem fuqek u klimek fuq din id-dinja mulej. Inkisser kull limitazzjoni, inkisser kull biża, inkisser kull mart, inkisser kull ħakma tal-għadu. Jiena Ibn Alla l-ħaj, maħsul bid-dem ta' Ġesu Kristu. Grazzi mulej, affarijiet kbar, ħwejjeġ kbar, jistennewni dan huwa d-distin tiegħi fi fem Ġesu Kristu, għal glorja tiegħek missier. Halleluja!